Is-sistema edukattiva mhix tagħti riżultati. Il-Gvern ma kienx kapaċi li jippjana fit-tul għal dan is-settur u minn dan kollu qed ibatu it-tfal tagħna u l-għalliema. Hekk jistqar l-editur ta' Times of Malta illi fil-kummentarju tiegħu jitkellem dwar dak li jsejjaħ kriżi fis-sistema edukattiva u fl-iskejl tal-Gvern. It-Times tgħid illi fejn tidħol l-edukazzjoni s-sitwazzjoni hija waħda ta' tħassib kbir, il-politiċi li jmexxu qed ifallu hawn nuqqas ta' għalliema, studenti li mhux ikollhom riżultati kif mistenni qed nonqsu fejn jidħlu l-early school leavers u tfal spiċċajna tfajnihom fil-containers. Kollu r-riżultat ta' gvern illi ma ppjanax u ma ħassibx fil-bogħod. Dan kollu għandu jħasseb mhux biss lill-ġenituri u lill-għalliema iżda anke lin-nies fin-negozju u lis-soċjetà in ġenerali. It-Times tgħid illi l-Ministru Evarist Bartolo mhux juri ħeġġa biex indirizza dan kollu u bħala diversiv ta' parsi ħabbar konsultazzjoni fuq l-uniformijiet tal-iskola. Jissemma wkoll kif il-Gvern falla milli jibni skejl ġodda fil-waqt illi fejn imbeda xi xogħol dan waqa' lura bi kbir, realtà li tikkuntrasta mal-ħeffa u l-motivazzjoni li teżisti fejn jidħlu l-proġetti ta' appartamenti lussużi u high-rise. Hawn ir-riżultati tarhom malajr iżda fl-iskejl spiċċajna bit-tfal fil-containers, jgħid l-editorjal tat Times of Malta.